Ma kienx biss l-uffiċċju tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi li tul is-snin ta' gvernijiet nazzjonalisti ta' xogħol il-kumpanija li tagħha ibnu David Gonzi huwa direttur. Ma dan kien hemm numru ta' ministeri u entitajiet governattivi oħra u f'ħafna każi x-xogħol ingħata b'direct order. Min sensiela ta' tweġibiet parlamentari sar magħruf li l-kumpanija Global Translation Solutions kienet għażla regolari għall-entitajiet pubbliċi. Global Translation Solutions tagħmel xogħol ta' traduzzjoni ta' dokumenti u saħansitra tqabbdet biex tagħmel traduzzjoni ta' diskorsi ta' Lorenz Gonzi. Issa jirriżulta li minn barra l-OPM tawa xogħol entitajiet oħra li llum jaqgħu taħt il-Ministeru tal-Affarijiet Ewropej, il-Ministeru ta' Dialogu Soċjali, il-Ministeru tal-Ekonomija u tal-Ambjent fost oħrajn. Saħansitra mill-Malta Enterprise ngħatat 13 il-Direct Order. Dan fi żmien li l-Malta Enterprise kienet immexxija minn Alan Camilleri li kien jaħdem ukoll fis-segretarjat ta' Lorenz Gonzi. F'każ ieħor bħal xogħol li ngħata mill-Wayserf intqal li ma nżammewx records u għalhekk ma setax ikun stabilit jekk ix-xogħol ingħatax b'direct order jew inkella wara sejħa għall-offerti. Meta ħarġet l-aħbar l-uffiċċju ta' Lorenz Gonzi ta' xogħol il-kumpanija Teben Gonzi, esponenti tal-Partit Nazzjonalista bdew jagħmlu l-argument li dan kien biss b'valur ta' mijiet euro. Iżda issa jirriżulta li meta wieħed jgħod il-kuntratti li nataw minn imkien differenti dawn ilaħqu l-eluf.